Uħud xtaqu jkunu jafu jekk għaddewx mill-eżamijiet, filwaqt li oħrajn xtaqu jirrikonċiljaw mal-maħbubin tagħhom. Il-kurżità tagħmel b'kulħadd u saħansitra telep lil ħud tant li jispiċċaw ifittxu mod u manjera kif jistgħu jsiru jafu l-ġejjieni tagħhom. Il-mezz, il-qari tax-xorti, tradizzjoni li tiġi prattikat eluf ta' snin wara hija mhux biss dinja mudlama iżda industrija li trendi eluf ta' euro. One News tkellem ma' Patri Franco Fenek, eżorċista li tul dawn l-aħħar 14-il sena iltaqa' ma' bosta nies li fittxew biex ikunu jafu kemm ser titkilhom ix-xorti. Kultant il-fortune tellers, daw li qaraw ix-xorti, jippruvaw jimpressjonaw il-persuni. Illi huma għandhom il-mamul iswed u l-mamul abjad. Ħafna minnhom jgħidu l-iswed ma nagħmlux għax l-iswed huwa l-mamul li jagħmel il-ħsara u aħna ħsara ma nagħmlux. Jiena ngħid ċaru tont li mill-esperjenzi tagħna kollha jagħmluh il-mamul iswed. Ġifieri kollha jippruvaw jagħmlu ħsara meta jkun hemm il-flus involuti. Irrakkontalna storja ta' mara li staqsiet lil fortune teller biex tirranġa ma' żewġa u minflok spiċċat mamuli jifridhom għal dejjem. Fil-kaxxa kien hemm ritratt illi tagħta istess tagħha u tar-raġel flimkien. Kien hemm ħafna herbs illi jużaw anke għall-mamul, tajjeb, u fuq dan ir-ritratt fuq in-naħa ta' wara kien hemm miktub jinfirdu darba għal dejjem. U din niftakar tant irrabjat li kienet marret għalija. Illa li kienet propju l-kontrarju ta' dak li jixtaqet titlob. Is-saċerdot spjega magħna li nies li jfittxu li jaqraw xortihom jaffjaqu fin-nassa u jispiċċaw jikkonsultaw li dawk li jaqraw ix-xorti f'kull saram li jinqala f'ħajjithom. Llum naf persuni li mhux kapaċi jieħdu deċiżjoni. Illa lix għal kull diffikultà, kull problema, kull deċiżjoni li jridu jieħdu, irridu jċemplu l-fortune teller biex ikollhom sigurtà li din id-deċiżjoni se jaħduha tajba, se tkun taġita lihom. Ġifieri kważi l-kapaċità li l-persuna, l-intelligenza tagħha, l-kapaċità li tiddeċiedi, li tikkumbatti mal-ħajja ta' kuljum, eċetera, din tibda tispiċċa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.